Twerzi, għajjat, paniku u biża' jiddominaw il-kumpless Olimpija fi Munich il-ġimgħa filgħaxija. Dan meta żagħżugħ Iranjan ta' 18-il sena ossessjonat bil-qtil tal-massa daħal fil-kumpless u qabad jispara, bil-konsegwenza li tilfu ħajjithom 9 persuni innoċenti u waqtel lilu nnifsu wara l-attakk. Matul il-jum irriżulta li teżisti rabta bejn iż-żagħżugħ u Anders Behring Breivik, Norveġiż magħruf għall-qtil tal-massa. Uffiċjali tal-Pulizija li fittxew il-kamra tal-aggressur li kienet jieħu l-kura psikjatrika minħabba depressjoni sabu materjal miktub dwar attakki. U wettaq l-attakk pistola ta' 9 mm aktarx mixtrija illegalment u b'matlet midballa fuqu. Fi Munich għaddej investigazzjoni dwar il-possibilità li żagħżugħ ħajjar lil vittmi jmorru f'restorant permezz ta' Facebook, kif huwa suspettat li kienet juża profil ta' Facebook fals b'isem ta' tfajla biex jistieden lil numru ta' persuni fil-post fejn wettaq l-attakk. 7 mill-vittmi kienu żgħażagħ mill-Kosovo, mit-Turkija u mill-Greċja. Il-motiv dwar dan l-attakk għadu mhux magħruf, iżda l-ispekulazzjonijiet ma jonqsux. Rapporti differenti jissuġġerixxu li seta' kien affiljat mal-grupp militanti tal-Istat Iżlamiku, għalkemm oħrajn jgħidu li seta' kien ispirat minn ideoloġija estremista leminija. Il-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel wedet li s-servizzi tas-sigurtà se jagħmlu minn kollox biex jassiguraw il-protezzjoni tal-pubbliku. Dan anke fid-dawn li fi Munich hemm sens ta' biża' u tensjoni isegwi l-attakk fuq ferrovija minn żagħżugħ immigrant it-tnejn li għadda fil-Bavarja. Our hearts are heavy and we're thinking of those who will never see their families again. Our thoughts go to the families, parents, children whose lives seem to have been emptied and whose lives seem to have no more meaning. We share your pain, we think of you and we suffer with you. Għalkemm isem iż-żagħżugħ għadu mhux ikkonfermat uffiċjalment qed jingħad li huwa David Somboli, l-Iranjan li ħasat il-ħajja ta' 9 persuni.